Il-kap nazzjonalista Bernard Grech għalli jħossu gburi li skont irnexxielu jirriġenera u jaqqat lill-Partit Nazzjonalista u għal dan waqt intervista b'kollegament telefoniku s-sibt filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Ħin konvenjenti immens hekk kif l-intervista saret ftit minuti qabel mal-ajruplan tal-Papa Franġisku wasal f'pajjiżna. Sinjal li Bernard Grech innifsu ried l-intervista tiegħu tiġi mistura biż-żjara tal-Papa sabiex jibqa' jżomm profil baxx quddiem l-akbar telf elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Waqt din l-intervista li ma damitx iktar minn 5 minuti u li saħansitra fallew diversi tentattivi biex issir e kif il-problemi tekniċi ħallew li s-semmija jistennew aktar minn nofsija, Bernard Grech għalhekk. Il-messaġġ tiegħi kien dejjem wieħed ċar li hemm bżonn li naqqat il-partit xi ħaġa li nħossni gburi li wasalna liha. Grech qal ukoll il-Partit Nazzjonalista għandu futur sabiħ hekk kif appella biex kulħadd jaħdem flimkien, indikazzjoni li Bernard Grech innifsu ħajibqa' jwebbes rasu jitfismu għal konferma quddiem l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Nafu li l-partit għandu futur sabiħ u jekk narfu li l-kol naħdmu flimkien. Dan mhux kollox hekk kif Bernard Grech qal li huwa determinat jerġa' jagħmel il-Partit Nazzjonalista bħala partit rebbieħ. Se jsir ukoll ristrutturar fejn għandna bżonn u tisħiħ fejn hu tajjeb. Nkompli niltaqa' ma' kull entità u possibilment membru fil-partit għaliex determinat nerġa' nagħmel dan il-partit wieħed rebbieħ kif dejjem kien fl-istorja tiegħu. U biex ikompli jilqa' t-telf elettorali li ġarrab, Bernard Grech stqar l-elettorat irrisponda b'mod pożittiv għall-ħidma tiegħu. L-elettorat irrisponda b'mod pożittiv ħafna għal dik il-ħidma u għal dik il-xewqa u t-talba li jiena qed nimbotta l-qudiem.